farmaceutiċi. Nixtieq insemmi wkoll affarijiet naturali illi ma jgħinux għall-irqad. Fosthom il-kafe. Jien taf x'inħobb. Kafejna, żgur. Nħobba ħafna il-kamomella. Ħansemmija, thank you. Mela, għara tlaqna. Il-kafe idealment għax da mhux kulħadd kont nieħu il-kafe u sejra. Ejwa, hemm min jgħidlek jiena nieħu borma kafe u norqod xorta. Il-maġġoranza il-kafeina ma tħallihomx jorqdu sew. Kont innaqsa ħafna. Għal-festi speċjalment ħa nipprepara dak li jkun. L-alkohol jisirqilna ħafna rqad għax jipprevjeni ma jħallinix norqdu deep sleep. Tkun aktar ma nafx tiġġilkom xina fi żmien żożiti llum għandi 32, imma meta kelli dawk is-16 sa 22 gawdejta ħajti fil-weekend Romina tajjeb. Il-weekend laqqas kont naf jekk norqod jekk taqgħod flimkien biżejjed sigħat tal-lejl wieħed taħseb wara 3 ijiem. Imma insomma, raġuni minnhom kienet illi l-alkohol ma jħallik torqod fil-fond. Ħallik imqajjem. Ma kull żeffuta anke ta' ħsieb jew xi ħaġa tkun għadek ewwek. Mela l-alkohol jisirqilna ħafna mill-irqad. Issa, x'nistgħu nagħmlu minflok l-alkohol u l-kafe? It's okay noħorġu nieħdu drink, by the way. Jiena taf x'inħobb ngħid. Mhux hekk. Jiena ħobb ngħidlek, Mark. Ejja ngħidu lis-soltu bniedem. Għal min ma jixrobx, għaw min kważi għajdlek isma dik naqra żgħira ta' tzampi, t-relaxjek u traqqadni. Imma ngħidu bniedem jieħu 5 drinks f'lejla. Aħna mhux se ngħidu isma' ma ħanieħu xejn aktar drinks, ejja ngħid xorta ħanieħu 5. Però in between ħanieħu tazza ilma still jew sparkling. X'ħajġi normalment? Number 1 għal kull tazza alkohol li għandek ħadd tazza ilma qed terġa' tini dak l-ilma li nsteraq mill-alkohol. Għax l-alkohol ġibna dehydrated, mela meta nerġa' nieħu dik it-tazza ilma erġajt tfajt l-ilma fis-sistema. Dak l-ilma għax kaħat mur ħafna pipi, sewwa, il-ġisem jisu jipprova jneħħi xi ħaġa. Dak l-ilma wkoll jgħin norqod aħjar għax jekk ikunu dehydrated normalment ukoll hemm ċans ma norqodux daqshekk tajjeb. Apparti minn hekk qed nintela aktar, mela jiena ħankompli nżid iċ-ċans li nixrob inqas għax jiena kemm il-drink niflaħ nieħu. Jekk qed nintela grazzi għall-ilma li qed nieħu in between, jiena awtomatikament hemm inqas ċans li nixrob iż-żejjed għax mimli jew mimlija. U apparti minn hekk aħna insibu wkoll li dak l-ilma jgħinna għat-toning. Mela l-ilma jgħinna biex qisna bħalma nsaqqu il-pjanti, kienu qed insaqqu l-muscles tagħna, għalhekk hawn min pereżempju minnu verament dedikat fl-isport, kważi l-alkohol huwa wieħed mill-akbar edewwa ġieli aktar mit-sokkor. Għaliex? Għax waqt li bniedem qed jagħmel it-training għandek l-alkohol li qed jisraqlek uħud mill-benefiċċji li tik it-training. Mela, ħanejt xi ħaġa vera importanti li min ikun qed jixrob l-alkohol għal tul ta' żmien jista' jkun li daw l-effetti ma jħossomx jgħidlek li jiena nixrob 5 vodka u tajx kemm norqod tajjeb. Dan l-eżempju ħanati biss. Russu jista' jixrob fliexkun sħiħ vodka u jibqa' tajjeb isu jorqod tajjeb imma dan ovvjament xi ġralu. Il-ġisem ħajadatta għal kollox. Din hija xi ħaġa li vera rridu wkoll nitkellmu fuqha li l-ġisem ittieħ xi ttieħ dejjem ħajara kif qed jipprova jaddatta. Jiena jekk nixrob 2 grokkijiet vodka mal-art nispiċċa jew 3 jew 4. Imma Russu minn tant kemm dera ġismu jista' jara u jaddatta u jibqa' kif suppost.